Luke Vella ta' 24 sena minn Ħażabbar inżamm arrestat wara li allegatament kien se jaħraq karozza. Fil-qorti intqal kif sit il-vettura tat-BMW huwa tas-sieħeb tal-ex-tfajla tal-akkużat. Vella tressa l-qorti akkużat ukoll li jeddet lill-ex-tfajla u s-sieħeb ġdid tagħha u li ħoloq biża' li se tintuża l-vjolenza kontrihom. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispetturi Mario Xiberras u Jeffrey Cicluna qalet kif il-pulizija rċiviet informazzjoni dwar pjan li jingħata n-nar lil din il-vettura. Qalet kif ġew arrestati żewġ persuni, iżda l-persuna l-oħra li tqabdet minn Vella biex jaħraq il-karozza għadha ma tresqitx il-qorti. Id-difiża mmexxija mill-avukati Matthew Xwiereb u Alex Sherry Herrera talbet għal ħelsien mill-arrest, iżda din ġiet miċħuta mill-qorti. Quddiem il-maġistrati Farrugia l-imputat wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġġuba kontrih. Tfajla ta' 17-il sena minn Bormla ingħatat il-libertà proviżorja, depożitu ta' €500 u garanzija personali ta' €2500 wara tresqet il-qorti mixrija li tat fastidju u kkaġunat biża' filwaqt li provokat lill-omma. Fil-qorti intqal kif l-imputata hija reċidiva filwaqt li wieġbet li mhix ħatja. Id-diviża talbet għal ħelsien mill-arrest taż-żagħżugħa bil-prosekuzzjoni oġġezzjonat hekk kif it-tfajla da tgħix m'omma. Il-qorti laqgħet it-talba l-ħelsien mill-arrest bil-kundizzjoni li t-tfajla tgħix ansita, ma tersaqx lejn Bormla u ma tkellimx lill-omma. Il-maġistrati Farrugia wissa li t-tfajla sabiex ma tagħmilx reat għaliex inkella se tispiċċa l-ħabs. Ruben Alessandro Abela ta' 30 sena mill-Mosta intbat 18-il xahar ħabs u ġie mmultat €500 għal kiser kundizzjonijiet tal-libertà proviżorja f'waqt li kiser ordni ta' protezzjoni fuq l-ex-tfajla tiegħu. Il-prosekuzzjoni qalet kif nhar l-erba' filgħaxija l-ex-tfajla rrapportat li kif rat lil Abela għaddej bil-karozza tiegħu fit-triq fejn toqgħod. Id-diviża qalet kif l-imputat għaddej minn żmien diffiċli, hekk kif il-ġenituri tiegħu għaddejjin minn żmien ibes ta' saħħa, filwaqt li rimarkat ukoll kif l-akkużat irrikonoxxa l-iżbalji li jagħmel. L-imputat wieġeb ħati għall-akkużi miġġuba kontrih.